Qed inbidlu pajjiżna l-aħjar bil-għan li jkun lest tal-futur. Dan biex f'dinja li qed tiċkien ma jkunx hemm bżonn li jgħaddu snin biex riforma li tkun daħlet fl-Ewropa tidħol f'pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta tlieta filgħaxija wassal ir-replika tiegħu għad-diskors tal-Baġit imressa it-tnejn tal-ġimgħa l-oħra. It-tibdil qed isir għandu lan li bl-innovazzjoni, l-kreattività u l-kuraġġ pajjiżna jersaq viċin pajjiżi oħra żgħar li bdew ma' Malta iżda ħarbu il-qudiem. Iżda mhux biss. Biex uliedna fil-waqt li jmorru jimirħu madwar id-dinja, jesperjenzaw l-istudju, jesperjenzaw ix-xogħol, kunu jafu li meta jiddeċiedu li jiġu lura jistgħu jibnu karriera u jistgħu jibnu familja u Malta. Il-Prim Ministru enfasizza li huwa jrid li Malta tkun l-aqwa pajjiż fl-Ewropa fejn ħaddieħor iħares lejna jispira ruħu filwaqt li jqisu bħala mod ċar ta' progress ekonomiku u soċjali. Dwar il-budget sostna li dan ma ċandu x'jaqsam mal-elezzjonijiet, iżda ma x'għandha bżonn l-ekonomija. Fakkar li n-negattività ma twassal imkien filwaqt li hija l-pożittività li twassal għar-riżultati. Elenka diversi miżuri li ttieħdu taħt Gvern Laburista, miżuri li minkejja li saru ħafna sostna li għad fadal ħafna xi jsir. Għamilna ħafna fadal xi jsir dan il-moviment ħajkompli qed jikber u iva pożittività ngħid u nistqarru nemmen li Malta għandha ekonomija b'saħħitha.